Filli tobrox u tivvandalizza it-tempji ta' Xgantija u filli ssib ruħha taħdem qalb il-wirt storiku ta' pajjiżna. Dan nistgħu ngħidu li huwa każ ta' suċċess għaliex mara li nstabet ħatja li wettqet ħsara fuq it-tempji li jmorru lura l-aktar minn 5000 sena issa tassew irreformat ruħha u qed tagħmel xogħol fil-komunità ma' Heritage Malta. Abir Diebali kienet resqet il-qorti f'Settembru ta' sentejn ilu fejn ġiet mixlija li b'mod involontarju għamlet ħsara fuq it-tempji neolitiċi. Hija kienet barxeċ klim ta' mħabba indirizzat lejn il-maħbub tagħha li kienet akkumpanjat dakinhar u anke f'faċċi akkużi li prova jfixkel lill-awtoritajiet. L-akkużata kienet sostniet li minħabba problemi fil-lingwa ħasbet li setet tħażżes fuq il-ġebel wara li ankerat qudiema għexieren ta' brix ieħor fuq il-ġebel. Dan il-każ kien qajjem kbir u ġab il-kundanna ta' bosta, iżda l-mara sa anke kitbet ittra fejn skużat ruħha. Hawnhekk il-Maġistrat Joe Mifsud saħaq li dan il-każ irid jittieħed fil-perspettiva u ma jistax jitqies bħala xi delitt kontra l-umanità. U għalhekk li l-qorti rakkumandat li l-mara tagħmel xogħol ta' 240 siegħa fil-komunità ma' Heritage Malta. Dan għaliex id-dannu li sar kien fil-konfront ta' wirt storiku li tindokra Heritage Malta temm jgħid il-Maġistrat Mifsud.